Ma tistax tħalli realtajiet imqar ta' persuna barra. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt li kien intervistat mill-ġurnalista One News Nolan Camilleri dwar dawk il-ħaddiema li jkunu għaddejjin minn żminijiet ta' sfida fil-ħajja personali tagħhom. Dr. Abela kienet jagħmel referenza b'mod partikolari għal dawk il-ħaddiema li jkunu għadhom kemm saru ġenituri ta' tfal li għal xi raġuni jew oħra u li għadhom ikollhom jiddaħħlu għal kura fit-taqsima Neonatal and Pediatric Intensive Care Unit magħrufa bħala l-NPICU. Mela hemmhekk ma jistgħux jibbenefikaw mill-leave speċjali ieħor għax mhumiex eliġibbli għalih għax it-tarbija tkun teħtieġ kura intensiva ma baqgħet ħajja, imma tittoqgħod magħha 24 siegħa u għid li l-imġenituri se jħallu lit-tarbija tagħhom f'mumenti diffiċli tant waħda biex imorru għax-xogħol. Din hija realtà li se nkunu qegħdin nindirizzaw. Dr. Abela stqar li din ir-realtà tqajmet minn fost il-laqat li jkollu man-nies iżda kienet imputata b'mod speċjali mid-deputat Laburista Romilda Zarb. Din il-miżura ta' leave speċjali u li x-xogħol fuqha għadu għaddej se tkun qed tingħaqad m'aktar miżuri mmexxija mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul bħal dik tal-Miscarriage Leave, inizjattiva li wkoll intlaqet tajjeb minn dawk affettwati minn esperjenzi simili. Kelmitni mara kopja. Kella tifla f'idejha u qalt li għaddejt minn esperjenza traumatika, qalt li ftit ta' żmien ilu kelli twelit u twildet stillborn it-tarbija. U qalt li kemm kelli bżonnu l-miscarriage leave, qalt li mnella din tagħmluha din il-miżura. U tara l-esperjenzi reali tan-nies u xekla qalt li tifhem kemm hija dik esperjenza traumatika. Li nsellmilkom li kellkom il-kuraġġ illi iddaħluha din il-miżura. Dr. Abela kien mistoqsi wkoll dwar il-ftehim settorjali b'investiment ta' 68 miljun euro fil-Forzi Armati ta' Malta fejn fakkar kif sa 12 sena ilu il-korpi ddixxiplinati lanqas kellhom id-dritt ta' assoċjazzjoni ma' Union. Lil minn hekk il-Prim Ministru ħabbar żvilupp fuq miżura importanti f'każijiet li uffiċjali ta' ċivili ikunu mfittxija fuq bażi personali kif ġara waqt il-pandemija meta numru ta' soldati ġew mfittxija għaliex kienu qed jagħmlu xogħolhom. Nista' nħabbar illum illi fil-sigħat li ġejjin se nkunu qegħdin nippreżentaw abbozz ta' liġi ġewwa l-Parlament illi bih nagħtu forma ta' assikurazzjoni u hekk insejħilha din il-liġi insurance lil ħaddiema kollha ta' ċivil kollha li jkunu qegħdin jaħdmu imbona fede u li f-twettiq tax-xogħol tagħhom ma jkunux imbagħad qegħdin jaġixxu b'xi dik li tissejjaħ negliġenza grassa jew grossolana. Dan l-abbozz ta' liġi se jkun qed jidħol fis-seħħ f'każijiet li ħaddiem ta' ċivil jiġi mfittex għal deċiżjoni li jkun ħaf fuq xogħlu. Hawn l-istat se jkun qed jidħol għan-nom tal-individwu bil-garanzija meħtieġa. Il-ħaddiem in kwistjoni jkun jista' jibqa' jirċievi l-paga b'mod normali waqt li jkunu għaddejja l-proċeduri legali u jekk imbagħad il-proċeduri irrebħu xi danni lil min ikun fetaħ l-istess proċeduri l-istat jagħmel tajjeb għalihom ukoll. Dan se jagħmilha possibbli li l-ħaddiema ta' ċivil ikomplu jieħdu deċiżjonijiet meħtieġa mingħajr biża' ta' proċeduri legali bħal sekwestri minħabba dak li jkunu għamlu f'xogħolhom.